Iż-żieda fil-prezz ta' tqiq tħabbret wara li fil-jiem li għaddew ola l-prezz tal-ħalib, l-irkotta, il-ġbejniet u l-majjal. Ma dawn fil-bidu tax-xahar ola wkoll il-prezz tal-petrol. Operaturi li jixtru tqiq bil-kwantità ikkonfermaw li issa ola wkoll it-tqiq. Iż-żidiet huma kif ġej. It-tqiq li jintuża biex isir il-ħelu ola b'2.50 € fuq kull xkora ta' 50 kilo. Min-naħa l-oħra it-tqiq li jintuża biex isir il-ħobs ola b'2 € fuq kull xkora tqiq. Iż-żieda fil-prezz ta' tqiq daħlet fis-seħħ mill-4 l-ewwel ta' Awwissu. Tkellimna mal-President tal-Kooperattiva tal-Furnara Raymond Briffa li qal li b'dawn iż-żidiet il-possibilità li jola il-prezz tal-ħobs hija kbira. Jola żgur il-ħobs m'għandniex l-għola ta' tqiq u jekk hemm xi affarijiet oħra mhux minn hemm iridu jiġu. Huwa qal li ġala darba s-suq huwa liberalizzat sar kull furnar li jiddeċiedi jekk jollix u b'kemm jolli. Saħaq ukoll il-furnara qed ikunu iffaċċjati b'att ta' żidiet u spejjeż oħra. Huwa qal li biex iż-żieda fil-prezz tal-ħobs tirrifletti ż-żieda fil-prezz ta' tqiq, il-ħobs irid jola b'2 ċenteżmi tal-euro. Jekk ħaniedu euros ta' xkora ta' tqiq biss għandek ma' 2 cents fil-ħobsa. Ġifieri 2 cents iżjed, tolab 2 cents oħra. Dik biex jirrifletti l-għola ta' tqiq biss 2 cents. Sa issa ħadd mill-furnara ma qolla jew iddeċieda li jolli l-prezz tal-ħobs, madankollu Raymond Briffa ikkonferma li fil-jiem li ġejjin se ssir laqgħa tal-Kooperattiva tal-Furnara biex jiddiskutu dawn iż-żidiet u spejjeż oħra.